Sjoniet importanti li kanna fil-partita fejn fil-bidu it-tim tar-Rabat kellu diversi attakki favur tiegħu kienu aktar aggressivi iżda bħal Madna ftit ħolqu periklu għaliex kienu nieqsam il-penetrazzjoni. Fl-ewwel attakk serju minnaħa tat-tim ta' Birkirkara, Jason Kakija għal ftit ma kommettix awtogol fil-difiża tar-Rabat. Kien hemm imbagħad cross shot fejn il-goalkeeper ħareġ ħażin u Paolo Żammit ma laħaqx tajjeb biex jikkonnettja. Fis-26 minuta it-tim ta' Birkirkara mar fil-vantaġġ. Kien ftit wieħed mill-attakki li kienu għamlu sa issa Birkirkara, Simon Samud daħal tajjeb fil-kaxxa ta' pass lura lil Cardona biex dana b'xut fil-baxx qelb lil goalkeeper tar-Rabat. Fil-tieni taqsima rajna l-partita tkun aktar missilta, Birkirkara bdew ukoll darba jiddefendu iżda kienu qegħdin joħorġu tajjeb u kienu mimlija periklu. Wara 10 minuti kien hemm cross ta' Brownovic bħal Madna kien tajjeb dana il-plejer iżda mbagħad ix-xut ta' Silvio Vella ġie blukkata l-corner. Wara 15-il minuta Birkirkara bdew ikunu aktar attivi u javvanzaw b'ċertu periklu. Fit-18-il minuta fil-fatt irnexxilhom jiskurjaw għal darb'oħra. Kien ballun fil-baxx ta' Simon Samud, wieħed mill-aħjar plejers tat-tim ta' Birkirkara, kien hemm xut fil-baxx għar-rokna li għadda minn taħt ċappara illi dana qabeż tard. Immedjatament wara Birkirkara ġew motija penalti. Iżda hawnhekk rajna lil Brownovic li ġie waqqa' fil-kaxxa kien attiv ħafna bħal Madna dan il-plejer, iżda il-penalti Morti minn De Gabriele ħabat mal-lasta u mir-rebound rajna il Paolo Żammit illi tefa' qoli. Fil-35 minuta kien hemm imbagħad sejf tajjeb tar-Rabat għal xut ta' Bsajla. Fil-tielet gowl imbagħad wasal lejn tmiem tal-partita rajna Birkirkara javvanzaw għal darb'oħra u jkun il-plejer tagħhom bil-numru 11 li kien Bsajla illi dana qelb għal kollox li goalkeeper ċappara b'xut sabiħ illi ta' ir-rebħa aktar ċerta lit-tim ta' Birkirkara.